Joseph Muscat m'għandux iwarra palissa minn Prim Ministru mexxej Laburista għax dan wassal għal teżżiża fil-partit. Hekk qal l-eks mexxej Laburista Alfred Sant, illum kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, meta ddedika l-artiklu tiegħu f'Malta Independent għal dak li mistenni jsef ftit tax-xhur oħra fil-Partit Laburista. Il-kumment ta' Sant xarejn qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-25 ta' Mejju wasal wara li Muscat iddikjara li l-aqwa MP li għandu l-Partit Laburista hi Miriam Dalli. Dan minkejja li Muscat kien il-magħżul mill-Magna Laburista meta Sant warrab minn mexxej wara t-telfa elettorali tal-2008. U minnaħa l-oħra, Miriam Dalli tidher li se tkun il-magħżula ta' Muscat u sħabu f'Kastilja biex toħodlu postu fit-tmexxija tal-gvern u tal-partit. Alfred Sant widdeb li kwalunkwe ġlida l-tmexxija ġdida dejjem twassal għal argumenti jaħarqu fil-partit u dan irrilevanti jekk il-partit ikunx fil-gvern jew le. Minnaħa l-oħra, ipprova jberet is-sitwazzjoni meta prova jserraħ ras kulħadd li kollox jgħaddi u li proċess bħal dan ma jħallix feriti li ma jitfejqux. U Sant jaf xiġifieri għax il-proċess fil-Partit Laburista li wassal biex u jirbaħ il-ġlieda kontra l-eks Ministru Laburista Lino Spiteri kien imtappan b'allegazzjonijiet ta' tbabiż ta' voti u dan ma milix faċli għal Sant biex imexxi l-partit meta kellu nofs il-partitarji jiddubitaw minn dawn l-allegazzjonijiet serji. Anke meta Sant ċeda s-siġġu wara li l-Partit Nazzjonalista reġa' rebaħ l-elezzjoni tal-2008, il-ġlieda l-leadership kienet ħallit ferit ħorox għal xi żmien bejn dawk li kienu qed jappoġġjaw lil Muscat u dawk li kienu mar-rivali tiegħu George Abela.